Żewġ persuni infettati bil-coronavirus f'pajjiżna u li jinsabu rikoverati fl-isptar Mater Dei bħalissa jinsabu f'qagħda kritika. Dan qalitu il-Professur Charmaine Gauci fl-aġġornament tagħha dwar il-pandemija li qed tagħti ta' kull nhar ta' ġimgħa. Il-persuna li għandna fl-ITU qiegħda f'sitwazzjoni li qiegħda għaddejja bl-għajnuna permezz tal-ventilator, u rridu aħna nibqgħu nsegwu dal-persuni. M'għandna wkoll persuna bħal qabel Infectious Diseases Unit li wkoll qiegħda f'qagħda li hija kritika. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li 6 persuni jinsabu rikoverati fit-taqsima tal-mart infettiv, wieħed jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva, 2 fis-swali oħrajn f'Mater Dei, 6 fl-Isptar Boffa, 14 jinsabu fl-Isptar St. Thomas u 8 fl-Isptar Monte Carmeli. Fl-aħħar 24 siegħa 46 persuna irriżultaw pożittiv għal COVID-19 u biċ-ċifra ta' 37 persuna mfejqa mill-coronavirus il-każi attivi telgħu b'9 għal 536. 27 mis-46 każ ġdid huma ta' immigranti li joqogħdu fiċ-ċentri magħluqa ta' ħalfar li b'xi mod ħadu dan il-virus. B'kollox il-każi attivi ta' immigranti bħalissa huwa ta' 73. Charmaine Gauci qalet li f'għawdex hemm 11 każ attiv tal-virus. Il-każi totali reġistrati f'pajjiżna mis-7 ta' Marzu l-hawn issa tela għal 2158 u dawk infejqa issa jlaħqu l-1572 persuna bin-numru tal-vittmi jiżdied bi-3 f'temp ta' ġimgħa għal 13 b'kollox. Ispjegat li l-età medja tal-każi attivi preżenti issa tbaxxiet għal 39 hekk kif żdiedu l-każi f'persuni li qed jieħdu l-virus mill-post tax-xogħol. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika spjegat ukoll li mhux esklus li jekk kif jiftħu l-iskejjel il-virus jista' jimxi aktar faċilment bejn il-komunità u l-klassijiet. Bħalma għedna wkoll meta konna qegħdin nitkellmu dwar l-iskejjel, nafu li la darba inti kollok każijiet li qegħdin fil-komunità, l-iskejjel tagħna mhumiex boarding schools, jiġifieri tfal ħajkunu qegħdin fil-komunità bħalma jkunu l-istaff kollu tal-iskola. Allura jista' jkollok xi każijiet ta' tfal jew inkella staff tal-edukazzjoni li jkunu fil-komunità u allura jista' jkun hemm dawn li jkunu wkoll fl-iskola. Madankollu l-Professur Gauci qalet li wieħed irid jimxi każ kasu skont l-assessjar tas-sitwazzjoni partikolari. Isaħqet dwar l-importanza li tfal jużaw il-maskra fl-iskejjel u li din tinħasel ta' kuljum għal raġunijiet ta' iġene. Dwar it-trasport tal-iskola, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li importanti li din il-bubble ukoll ma titħallax u li min jgħix qrib l-iskola jimxiha ħalli jitnaqqas ir-riskju ta' infezzjoni u jkun qed jagħmel eżerċizzju fiżiku. Sa dan it-tant bħalissa għadhom qed ikunu mfassla l-protokolli għall-istituzzjonijiet post-sekondarji u għall-università.